Mu l-ebda sigriet li mijiet ta' studenti ta' xjenza medika taw sem tul il-pandemija, skont il-bżonn tal-isptarijiet u l-qbija tas-sistema tas-saħħa madwar Malta u Għawdex. Angel, Kira u Samuel huma biss 3 minnhom friski minn snin ta' studju u riċerka li l-kol daqu d-dinja tax-xogħol tista' tgħid qabel iż-żmien minħabba il-pandemija. Waħda minnhom ġiet stazzjonata fit-taqsima tal-kura intensiva. Ovvjament tal-bidu tkun naqra jisek inkwetata, ħankun kapaċi, nieħossib il-bniedem, forsi mhux ħanidra, però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kienet esperjenza sabiħa ħafna li ħanibqa' nostru lill-karriera tiegħi. Tatni ħafna opportunitajiet edukattivi, kompli timlini b'aktar kuraġġ u dedikazzjoni għall-istudji tiegħi. Naturalment ma naqsux l-isfidi u l-momenti diffiċli. Ovvjament meta jkun hemm xi mwiet forsi, però dak huwa parti mix-xogħol tagħna, sfortunatament dik hija s-saħħa. Imma naħseb tatni aktar kuraġġ biex inkompli. Mana, Vella spjegat ukoll kif l-awtoritajiet assiguraw li l-ħaddiema fl-isptar ikunu protetti. Naturalment pazjenti b'kundizzjonijiet oħra xorta nataw l-attenzjoni u l-kura tul il-pandemija, kif spjegatilna Kira Attart. Tina kont placement fejn ikun hemm ftit minn kollox, allura kull pazjent kellu kondizzjoni differenti. Tuħsib dik il-kondizzjoni kif ukoll mentalment u emozjonalment għax dak iż-żmien kellhom inti tkun hemm l-iktar għalihom. Qalet ukoll li speċjalment f'dak iż-żmien l-infermiera kienu l-akbar wensa l-pazjenti fl-isptarijiet. Min-naħa tiegħu l-infermier Samuel Xiberras kiseb l-esperjenza fil-Programm Nazzjonali tal-Vaċċinazzjoni u spjega kif malli rċieva l-istedina mill-ewwel tħajjar. Probabbli kien m'għamiltix kien ikolli xi ftit ta' regret speċi. Su stajt kif tgħid induq id-dinja tan-nursing qabel ma eżattament kont kompletament lestu gradwat u kienet esperjenza tajba wkoll. Staqsejni ukoll x'jaħseb li hija l-akbar sfida li jaffaċċja infermier waqt xogħlu. Qatt ma tħalli speċi lejja forsi tirkbek li inti tibda tonqos bħala ħaddiem. Tiddilja ma' nies vulnerabbli mor dan li għandhom vera bżonnok. Ma taffordja qatt li inti ma tagħmilx xogħolok sal-100% u ma tagħtix lilek innifsek kompletament għal dak li jkun. It-tliet żgħażagħ qalbina temmew l-istudji b'suċċess u jinsabu ħerqana għal aktar xogħol sfidi u anki suċċessi. U għalikom li qed titħajru tibnu karriera bħala infermiera hawnnu l-parira lik. Hemm ħafna prattika mill-ewwel, jiġifieri mhux ħafna skola mbagħad ma tafx xorta ma tafx x'inhu x-xogħol, tibda biftit xogħol mill-ewwel tista' tesperjenza fiżikament x'inhu x-xogħol. U għax huwa xogħol ta' interess kbir, ħafna tagħlim anke mhux fl-aspett kliniku biss, tagħlim li tista' tużah għal ħajja prattikament u jista' jkun ta' sodisfazzjon kbir ukoll.